Il-Belt Valletta ħadet it-titlu ta' Belt Kulturali Ewropea li ma' titlu se jġib miegħu diversi attivitajiet u avvenimenti kulturali fil-Belt Kapitali Maltija. Ħidma li ilha sejra sa mill-2010 meta saret l-applikazzjoni mill-Gvern Malta ta' dak iż-żmien biex il-Belt tingħata t-titlu tal-Belt Kulturali Ewropea. Il-ftuħ uffiċjali taċ-ċelebrazzjonijiet beda f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi b'ċerimonja li matula saru numru ta' diskorsi tal-okkażjoni. Għaċ-ċerimonja attendew l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u l-mara tiegħu Niki Vella de Fremo. Din mhijiex biss festa ta' parti mill-poplu tagħna mija festa ċelebrazzjoni tal-Maltin kollha flimkien. Minn hawn iċ-ċelebrazzjonijiet infirxu għat-toroq tal-Belt Valletta fejn spikka fuq kollox l-ispettaklu erba' pjazzez. Jiġifieri fil-pjazzez ta' Tritoni, Pjazza Kastilja, fil-pjazza ta' qudiem il-Konkatedral ta' San Ġwan, kif ukoll fil-Pjazza San George. L-ispettaklu kien jikkonsisti mhux biss fi projezzjonijiet fuq il-faċċati ta' binijiet ewlenin f'dawn il-pjazzezz, imma wkoll show ta' akrobazija mad-dawra tal-Funtana ta' Tritoni. Tard filgħaxija għal ħabta ta' 11:30 sar parti fi Pjazza San George fejn id-DJ Malti Tenixja, rinomat fuq livell internazzjonali, ingħaqad mal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali għal spettaklu ta' mużika oriġinali.